Il-Kabinet approva bozz ta' liġi b'emendi għall-ant dwar l-impjiegi u r-relazzjonijiet industrijali. Din il-liġi li kienet saret taħt amministrazzjoni preċedenti propju fl-2002 u li kienet iddikjarata bħala waħda li tmur kontra l-Kostituzzjoni f'deċiżjoni nhar il-ġimgħa illi għaddiet. Fil-fatt il-Qorti Kostituzzjonali ikkonfermat sentenza mogħtija mill-Primawla tal-Qorti Ċivili li fiha ntlaqat it-talba tal-General Workers Union u ddikjarat li l-mod kif inhu mwaqqaf it-Tribunal Industrijali imur kontra id-dritt tal-smigħ xieraq. Intqal li dan jikser kemm il-Kostituzzjoni ta' Malta kif ukoll il-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem għax il-membri tiegħu m'għandhomx protezzjoni biżżejjed fil-kariga tagħhom. Fi stqarrija tal-Ministeru għad-Dialogu u l-Libertajiet Ċivili intqal li l-Gvern mal-ewwel aġixxa biex isaħħaħ il-garanziji ta' indipendenza u imparzjalità u biex ineħħi l-prattiċi adottati mill-gvernijiet preċedenti li jmorru kontra id-dritt ta' smigħ xieraq. Intqal li abbozz ta' liġi se jkun ippubblikat b'mod imminenti u jiġi diskuss fil-Parlament nhar l-24 ta' Frar, dan wara qbil milħuq fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra. Id-deċiżjoni tal-Qorti ġabet reazzjoni immedjata mill-unions tal-ħaddiema u laqdiet ta' min iħaddem li l-koll qablu dwar il-ħtieġa li l-liġi tkun emendata kemm jista' jkun malajr. Dan biex ikun hemm serħan il-moħħ fi tribunal li huwa essenzjali biex ikunu rregolati r-relazzjonijiet industrijali.